Artista Awstrijaka b'inizjattiva mal-Esplora tittelna esibizzjoni ta' arti bit-tema ta' xjenza u l-arti. L-esibizzjoni qed tinkorpora aspetti xjentifiċi dwar l-iskart iġġenerat u fil-fatt l-artista Hermina Sammut użat oġġetti riċiklati biex twassal il-messaġġ tagħha. Fost oħrajn użat fliexken tal-plastik, ġieċ u oġġetti tal-metall. I like to use waste in my art, give waste a new life, and recycle different medias. And you can see that on my art pieces over here. For example, I use plastic bottles, I use cut-offs from metals, I melt glass bottles. Iċ-ċermen tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, Jeffrey Pulicino Orlando spjega kif huwa ta' priorità l-Esplora biex toffri esperjenza li żżewweġ ix-xjenza u l-arti. Min-naħa tal-Esplora nħossu li importanti ħafna li l-viżitaturi tagħna kull min esperjenza. L-esperjenza li l-Esplora jifhem il-konnessjoni diretta bejn ix-xjenza u l-arti. Din hija eżempju ċar ta' kif l-arti tista' tintuża biex tippromuovi kunċetti xjentifiċi. Preżenti għall-konferenza kien hemm ukoll il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici fejn irrimarka l-aspett edukattiv li dan kollu għandu. Hemm ukoll ktieb assoċjat magħha li għandu lan edukattiv illi jibgħat il-messaġġ lil kulħadd biex aħna nieħdu ħsieb id-dinja u l-ambjent li ngħixu fih. L-Ambaxxatur Awstrijak ukoll kellu kliem ta' tifħir għal din l-inizjattiva u ħeġġeġ biex il-pubbliku jmur iżur l-esibizzjoni fil-waqt li dejjem ikun responsabbli fl-azzjonijiet tiegħu.